Il-Jum tan-Nazzjonijiet Magħquda bit-tema Shaping Our Future Together jikkommemora l-ħidma attiva ta' din l-organizzazzjoni. Din is-sena timmarka wkoll il-75 sena mit-twaqqif tan-Nazzjonijiet Uniti li taħdem qatih għall-paċi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo qal li n-Nazzjonijiet Magħquda trid tadatta maż-żmien. Semma wkoll kif bħalissa dejjem madwar 40 konflitt f'naħat differenti tad-dinja. Il-Ministru Bartolo qal kif dan il-jum f'Ġinevra ġie ffirmat ftehim ta' waqfien mill-ġlied fil-Libja u fisser kif dan l-iffirmar huwa sinifikanti. Imbagħad miegħu jrid ikun hemm ukoll ftehim ieħor sintendi ta' li jerġa' jibda tiela ż-żejt li dak iż-żejt jilħaq il-ġid tal-kulħadd u jintuża biex il-Libjan il qed ibatu ħafna nuqqas ta' djar, skejjel, sptarijiet, pajjiż f'ħafna nħawwi tiegħu mkisser jerġa' jibni lilu nnifsu mill-ġid. Saħaq kif l-inizjattivi li ħa pajjiżna matul is-snin jagħmluna mhux biss segwaċi iżda wkoll protagonisti ta' dan. Għandna nies li ddistingwew ruħhom internazzjonalment, pereżempju jiena nsemmi lill-Professur David Attard li intażel reġa' biex ikun fit-tribunal ta' tilwim li jkun hemm bejn pajjiż u ieħor fuq kwistjonijiet tal-baħar fuq kwistjonijiet taż-żejt. Intant il-Ministru Evarist Bartolo għamel stedina għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin sabiex japplikaw ħalli jkunu delegati tal-Ġnus Magħquda.